Prova oħra ta' kemm Jason Azzopardi huwa l-bniedem responsabbli politikament fid-dil tal-Lavenbrau hija lista ta' xhieda preżentata fil-qorti mill-kumpanija Marsovin. Dettal ġdid ippreżentat l-erba' filgħodu f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici u l-avukat Robert Abela. Fiha żvelaw kif il-kawża dwar l-art tal-Lavenbrau bejn tal-Marsovin u Zaren Vassallo tal-ewwel rridu lil Jason Azzopardi jixed u rriduh jixed biex jagħti tarif dwar kif tmexxew in-negozjati li waslu għal ftehim aħħari. Din ix-xhieda tirriżulta mill-istess proċess li fih Zaren Vassallo qal li ltaqa' mal-Ministru u wedu kompromess. Fi kliem il-Ministru Bonnici din hija prova oħra ċara li dan id-dil għandu fuqu il-marki tas-swaba ta' Jason Azzopardi. Jason Azzopardi għandu jerfa' ir-responsabilità politika. Jekk ma jirfaħħiex, hemm il-kap tal-oppożizzjoni li flok joqgħod kwiet jew juża l-mobile rasu l-isfel jew ma nafx jagħmel, għandu jieħu azzjoni u jara li tintrefa' responsabilità politika. Saħansitra, anki l-avukat tal-Marsovin konferma mal-Malta Today li tkellem ma' Jason Azzopardi qabel il-ftehim tal-2009. Dak il-ftehim deskritt bħala wieħed illegali. L-avukat Robert Abela enfasizza kif dan il-każ huwa wieħed tal-akbar serjetà. Huwa każ serjissimu m'hemmx dubju għaliex l-ewwel qed nitkellmu fuq proprjetà tal-gvern u l-liġi tgħidlek li meta jkollok trasferiment ta' proprjetà tal-gvern kontra il-liġi, kontra liġi li tirregola tali trasferimenti, il-konsegwenzi huma mhux biss tħassir tal-kuntratti imma hemm ukoll priġunerija għal kull min ikun involut f'dawk it-trasferimenti. Ġifieri konsegwenza hija drastika ħafna u għalhekk hemm ħafna serjetà. Il-Ministru Owen Bonnici fakkar kif għadda r-rapport tal-Awditur Ġenerali lill-Avukat Ġenerali biex min-naħa tiegħu jagħti l-pariri ta' x'passi jista' jieħu l-Gvern biex jissalvagwardja l-interessi tiegħu u taċ-ċittadini.